il-Ministri u Segretarji Parlamentari fil-Kabinett ta' Robert Abela jiddelegaw istruzzjonijiet ċari li jappoġġjaw lill-leader f'tiġġimgħat biss qabel elezzjoni ġenerali oħra waqt li għaddejja l-gwerra li għandu l-Prim Ministru mal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Għax mal-inqabad li tħallas 17,000 euro fix-xahar mill-awtorità tal-ippjanar għax kien jaħdem ukoll is-sibtijiet u l-ħdud. Abela kompla jitfal ħatab fuq in-nar billi dawwar il-kanuni lej Joseph Muscat. Il-fatt li Abela kixef parti mill-pakket laħa Muscat wara l-ispiċċa minn Prim Ministru kompla kabbar il-qasma bejn il-klikka ta' tnejn li huma. Iżda l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari qed ikunu sfurzati minn Kastilja biex jieħdu n-naħa tal-leader attwali. Eżempju ta' dan kien il-Ministru Michael Falzon li stqal li l-kliem ta' Robert Abela f'Marsa Xlokk kienu fl-interess nazzjonali. All-uffiċċju ta' Dr. Muscat nikkonferma li hija parti mill-surveillance package tiegħu. Can you release the details of this package and can you tell us if it's going to be provided with the government office indefinitely? Fuq il-kwistjoni tal-offiċċju nerġa' nikkonferma kif diġà weġibt l-iltim li tifforma parti minn deċiżjoni meħuda fl-2019 relattiva għal pakket ta' terminazzjoni tiegħu. Matalej stramba kellu 2000 tiegħi dik. Ma nara stramba xejn jekk il-Prim Ministru jieħu ċertu deċiżjoni, hemm deċiżjonijiet li huma merfuqa lill-Prim Ministru biss. Pereżempju meta tissejjaħ elezzjoni, meta jagħmel kabinet. Hemm ċirkostanzi fejn il-Prim Ministru jara dak li jkun l-aħjar interess tal-pajjiż. Mistoqsi allura jekk Abela għamil xekk biex jgħatti xturu għal l-inqabad li ħas 17,000 euro fix-xahar mill-awtorità tal-ippjanar. Il-Ministru Falzon irreferina għat weġiba li tana qabel. Ġifieri ma taħsibx li kienet ridt jgħatti xturu kif ngħidu bil-Malti. Le, diġà rispondejt. M'għandix inżid ma' dak li diġajt. U dan kollu minkejja li qal li m'għandux idea tal-post li nata Muscat jew kemm jiswa flus minkejja li jokin parti mill-kabinett li approva dan il-pakket ta' terminazzjoni. Inti rajtu dal-famos uffiċċju Samazon kapaċi ta' jgħid li kemm jiswa? Ma rajtux l-uffiċċju hekk kemm uffiċċju dik hija dak li qed jingħad, le, ma rajtux. Għal da stant meta mistoqsi kif il-kabinett għażel li jinkludi din il-binja fil-pakket li nata Muscat, il-Ministru Falzon ħarab billi qal li ma jiddiskutix mal-medja dak li jingħad fil-laqgħa tal-kabinett.